Malta għandha fost l-aktar nies li jdumu jgħixu mill-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Dan ħareġ minn ċifri uffiċjali tal-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea, il-Eurostat. Il-medja tal-età tal-aspettattiva tal-ħajja f'pajjiżna is-sena li għaddiet kienet ta' kważi 83 sena. Hawnhekk is-sena li għaddiet pajjiżna żied 0.6% meta mqabbel mal-2020. Din iż-żieda iġġib l-istess rata li pajjiżna kellu fis-sena 2019 qabel il-pandemija. Minn dawn iċ-ċifri tal-Eurostat ħareġ kif 8 pajjiżi biss tal-Unjoni Ewropea kellhom żieda fil-medja tal-età tagħhom is-sena li għaddiet meta mqabbel mal-2020. Dawn huma Franza, is-Slovenja, il-Lussemburgu, l-Italja, Malta, l-Iżvezja, Spanja u l-Belġju. Din iż-żieda ta' kważi 1% tamer ir-rata ta' Malta f'din l-istatistika it-tielet l-iżjed pajjiż fil-medja tal-età ta' dawk li jgħixu fl-Unjoni Ewropea. Huma biss Spanja u l-Iżvezja li għandhom rata għolja minn Malta u l-Italja. Min-naħa l-oħra s-sena li għaddiet 14 il-pajjiż mill-Unjoni Ewropea kellhom nuqqas fil-medja tal-età ta' kemm jgħixu n-nies. Fost dawn kien hemm l-Slovakkja, il-Bulgarija, il-Latvja u l-Estonja li kellhom nuqqas ta' iżjed minn 2% fil-medja tal-età li jgħixu n-nies f'dawn il-pajjiżi. Dan fil-waqt li l-Awstrija u l-Finlandja is-sena li għaddiet żammew l-istess rata li kellhom fl-2020.